Abdallah Mohammed ta' 24 sena mill-Arabja Sawdija nżamm arrestat wara li ammetta li seraq minn diversi karozzi u attakk uffiċjal tal-pulizija. Fil-qorti wara l-ammissjoni mill-imputat il-prosekuzzjoni appellata l-pina ta' ħabs u d-difiża fakret li l-valur tal-oġġetti misruqa u inqas minn 250 euro. L-akkużat ġie arrestat fl-14 ta' Awwissu għal ħabta tal-11 ta' filgħaxija meta l-Pulizija tal-Azza tal-Ħamrun ġiet informata li hemm raġel suspettus li kienet idur mal-karozzi pparkjati u jipprova jiżgasshom. Mal-wasla tagħhom fi triq Mailand il-pulizija nnutaw raġel li kien jaqbel mad-deskrizzjoni li ngħatat. Malli l-pulizija vviċinawh u ħarab jiġri sakemm ġie arrestat ftit il-bogħod. Waqt l-arrest ir-raġel ma bedix jikkoopera u kien vjolenti fil-konfront tal-pulizija, tant li kkawża xi ġrieħi lil kuntistabli. Malli kien immanetjat il-pulizija għamlu tfittxija fuqu u nstabu li kellu teka tal-osti, 3 mobiles u arloġġ fost affarijiet oħra misruqa. Il-kawża ġiet differita għal dat oħra u sakemm tingħata s-sentenza l-imputat se jinżamm arrestat. Josef Bonnici u Osama El Naib ta' 39 u 25 sena nħelsu mill-arrest wara li wieġbu mhux ħatja li allegатament aggredixxew u weġġgħu persuna. Fil-qorti nstema kif l-allegat reat seħħ f'Gazin f'Birkirkara meta l-allegat vittma u numru ta' persuni oħra daħlu f'kamra ta' toilet flimkien meta El Naib allegatament prova juża l-istess kamra u waħda mill-persuni li kienu ġewwa allegatament imbuttaħ. Wara dan instema kif El Naib ikkonfronta l-wieħed mill-persuni li ma' konfrontazzjoni allegatament waslet tal-argument fiżiku li kompla barra l-Gazin. Id-difiża talbet tal-ħelsin mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni hekk kif sostniet li hemm numru ta' xhieda li jridu jiġdu. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Estrid Mejgrima laqat it-talba tal-ħelsin mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom li jagħtu depożitu ta' 2000 euro kull wieħed u garanzija personali ta' 10,000 euro kull wieħed. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-allegat vittma. Serb ta' 27 sena ammetta li keser imnieħer is-sieħba tiegħu fit-13 ta' Awwissu li għadda. Fil-qorti d-difiża stqarret li l-imputat ammetta l-ħtija tiegħu għax irrealizza l-iżbalja bil-kbir u wera dispjaċir. Il-prosekuzzjoni appellata għal pina ta' priġunerija effettiva u s-sentenza se tingħata f'dat oħra filwaqt li l-imputat se jinżamm arrestat.